l-iskop ta' deg terapin huwa ħafna fis-sens illi hemm l-aspett terapeutiku fis-sens illi dan meta pazjent jiġi referut għaddej terapjuni, dan ikun parti mill-kura holistika tal-pazjent. Ġifri in-nurse tmur tagħmilu assessment kun il-key worker tiegħu li tiffollowja ħafna u tgħid tara tal-pazjent, il-pazjenta tibbenifika milli tmur id-dej terapjuni u jindibgħat ir-referi. Imma mbagħad hemm lat ieħor li huwa ħafna iktar espansiv, il-lat rekreattiv u soċjali, illi aħna speċjalment bil-kultura tagħna jgħin ħafna għaliex il-pazjenti jkunu jiġu qishom fl-istess ġurnata, jkunu l-istess grupp ta' nies jiġu bejn darba u darbtej fil-ġimgħa ftit hemm pazjenti li jiġu darbtej fil-ġimgħa. Illi dawn tant jidraw il-xulxin illi apparti li jissapportjaw lil xulxin isiru qishom bħala familja. U jisaqsu għal xulxin, per eżempju, jagħmlu attivitajiet flimkien, jiġifieri u aħna neħdossib ukoll li norganizzawhom ħafna affarijiet biex huma jgħidu jiena sejra d-dej therapy unit xi pjaċir. M'għandix appuntament għall-isptar, m'għandix appuntament għal dik sejra biex nieħu pjaċir biex nirrekrea ruħi u biex niltaqa' man-nies u l-iktar ħaġa li nħoss li tgħin jiena ħafna lill-pazjenti hija li nevitaw l-iżolament. Sfortunatament hemm pazjenti hemm barra, hemm nies hemm barra li jgħixu kompletament weħidhom li support unfortunately ma jkollhomx. Allura huma jsibu qishom familja li jgħidu hi ħara għadha sejjer il-ħospisi, għadha sejra niltaqa' ma' sħabi u jiġu qishom litteralment jiġu qishom familja. Aħna nagħmlu l-almu tagħna biex il-pazjent mod bjew ieħor jekk jibbenefika mqart darba f'ġimgħa li jiġi hemmhekk u l-kwalità ta' ħajja jgħid xi pjaċir illum sejjer hemmhekk, illum mort hemmhekk. Namluwa u nġibuh lill-pazjenti.